L-imħallef Consuelo Sherry Herrera temmet l-indirizz twil tagħha l-ġurati l-4 wara nofsinhar u batet li l-ġurati jiddeliberaw u jevalwaw dak kollu li semgħu tul il-kors tal-ġuri dwar il-qtil ta' Neville Baldacchino li kien seħħ fl-2008. Il-ġurati jintbagħtu jiddeliberaw fis-sija u nofs u 5 ta' wara nofsinhar wara 4 sigħat ta' indirizz matul il-jum tal-erba' u iktar minn satejn it-3 fil-għaxija. Qabel ma temmet l-indirizz tagħha l-imħallef qratilhom u għadditilhom kampjun dwar kif isir verdett dan fid-daw tal-fatt li jkun hemm min tiservi bħala ġurat għall-ewwel darba. Id-difiża u l-prosekuzzjoni kienu temmew l-argumenti tagħhom it-3 wara nofsinhar fil-ġuri dwar il-qtil ta' Baldacchino li seħħ fit-19 Diċembru tal-2008. Stefan Caruana qed jiġi mixli b'dan l-omiċidju. Intant bħalma jiġri f'ħafna minn dawn il-ġurijiet l-akkużat kif għandu dritt li jagħmel skont il-liġi ma xeċ biex għalhekk issa l-ġurati jridu jevalwaw u jiżnu fuq dak kollu li semgħu min-naħa tax-xhieda.